Għal darb'oħra il-Gvern qed jagħti l-opportunità lil dawk li jixtiequ jispeċjalizzaw u jimirħu fil-qasam sportiv. Dan permezz ta' fondi allokati għal boros ta' studju fl-iskema magħrufa aħjar bħala Malta Sports Scholarship Scheme. Din l-iskemi hija miftuħa l firxa wiesa ta' persuni sportivi. Ewlenin fosthom hemm atleti li jixtiequ jispeċjalizzaw f'xi sport b'mod professjonali u sportivi li jridu jtejbu l-livell tal-ħiliet tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Chris Saġus aċċenna li l-iskemi hija miftuħa d-disċiplini kollha sportivi u f'dan il-kuntest irrefera l Forum Nazzjonali tal-Isport li sara l-ewwel darba f'pajjiżna il-ġimgħa li għaddiet. Naħseb tagħna aktar stimolu sabiex naħdmu għall-isports kemm hawn nies jinteressom fl-isports, kemm hawn nies jixtiequ javvanzaw fil-qasam sportiv anke marbut mal-qasam akademiku u kemm hawn persuni Maltin li permezz tal-istudji tagħhom fil-qasam sportiv irnexxielhom jagħmlu sem mhux biss għalihom barra mixtudna issa wkoll għal pajjiżna u għalhekk naħseb dan l-scholarships huma importanti sabiex ikollna aktar persuni preparati fil-qasam sportiv. Silvana Karwana mill-Scholarships Unit fih dan id-Direttorat tal-Implementazzjoni ta' Programmi spjegat kif din l-iskemi hija miftuħa wkoll għal dawk li qed iħarsu lejn karriera fil-qasam tal-coaching. Hija skema li tagħti spinta wkoll lill-għalliema tal-edukazzjoni fiżika u lil dawk li jridu jitħarġu fuq sports management u liġi tal-isport in ġenerali. It-training programs huma miftuħin ukoll għal studenti li huma inqas minn 16 sena, infetħu wkoll mis-sena l-oħra law għal Malta u ma jillimitax fuq liema sports, fuq kwalunkwa sports. Għal iżjed tarif dwar din l-iskema li għandha miftuħa sa 3 ta' Ġunju wieħed jista' jidħol fuq is-sit www.myscholarship.gov.mt. Ikun hemm application online kif ukoll a new set of regulations. Hemmhekk għandkom telephone number jekk issibu xi diffikultà u tċempluna fuq 2598 2111.